Kollox qiegħed jola issa inevitabbli li jiżdiedu prodotti oħrajn tal-ħalib jaqbilli ir-rabbi baqra. Dawn huma biss uħud mir-reazzjonijiet tan-nies għall-aħbar li ħarġet matul il-jum tal-ħamis il-Malta Dairy Products u li se tkun qed iżid pis fuq dar il-ħaddiem li għaddej ħabbat wiċċu xahar wara ieħor biex ilaħħaq mal-ispejjeż. Il-ħamis filgħodu tħabbar li l-ħalib żdied fil-prezz għat-tieni darba f'inqas minn sena biex issa pakkett tal-litru se jkun qed jiswa euro 15 ċenteżmu. 15 ċenteżmu aktar hekk ukoll li xkumat. Dan fil-waqt li ta' mingħajr lattosju żdied għal euro 40 ċenteżmu. Żieda wkoll ta' 15 ċenteżmu. Posta saħqu li l-ħajja se tkun qed togħla bi 30 ċenteżmu kuljum minħabba din iż-żieda oħrajn b'ironija qalu li se jaqilbu vegani jew l-estrem ieħor illi se jibdew irabbu barhuma. Madankollu n-numru ta' nies waslu għal konklużjoni li din iż-żieda se tfisser żieda fil-prezz tal-ġobon, irkotta u jogurt żieda fil-prezz tal-butir, ġbejniet u kejkijiet. Oħrajn saħqu li ma jifilħux għal aktar żidiet. Buħud jirrakkontaw kif il-pagi ma jistgħux jibqgħu l-istess la darba l-ħajja qed tkompli terfa' rasa b'insistenza. Diversi nies saħqu fuq il-midja soċjali li l-persuni fis-siġġu tal-poter ma jistgħux iħossu dak illi qed tħoss persuna medja. Għaliex huma dissekkati mir-realtà la darba qed ipapwasu. Oħrajn sostnew li sfortunatament fl-aħħar xhur il-paga qed jonfquha fuq ikel u lowns biss. B'reazzjoni għal din iż-żieda l-Gvern baqa' fil-muta minkejja l-appelli sabiex jintervjeni fid-dawl ta' din il-kriżi li qed taffettwa lill-bosta. Diversi esperti appellawlu sabiex iwettaq intervent f'waqtu qabel ikun tard wisq. Bil-Partit Nazzjonalista sansitra insisti sabiex Robert Abela ma jibqax jintaxxa l-għajnuna tal-kola. Barra minn hekk il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jkun hemm sosten b'saħħtu għall-importaturi dan sabiex il-piżijiet li ġej minn barra ma jiġux riflessi fuq il-konsumatur. Intant fl-aħħar sigħat anke l-General Workers Union esprimit tħassib dwar it-taxxa li se tkun imposta fuq kull container li jasal Malta bil-merkanzija. Il-General Workers Union qalet ukoll li din il-mossa taf tfisser anke daqqa fuq il-ħaddiema nfushom tal-Port Ħieles.